Matul il-jum tal-erba membri tal-Protezzjoni Ċivili flimkien mal-ħaddiema tal-Ene Malta kellhom operazzjoni kemm xejn diffiċli biex jitfu nirien li żviluppaw fil-mina tad-distribuzzjoni tal-elettriku li tinsab bejn l-Imsida u l-Kappara. F'din il-mina għaddej l-interconnector li jaqgħad lil Malta ma' Sqallija. Fil-fatt kawża tan-nirien 3 cables wieħed minnhom tal-interconnector inħarqu. L-inċident seħħ għal-ħabta tal-10:09 filgħodu hekk kif mar id-dalf ta' Sliema u beda jdoq il-fire alarm fil-mina. Membri tal-Protezzjoni Ċivili flimkien mal-ħaddiema tal-Ene Malta niżlu fil-mina u sabu li kien hemm nirien madwar 600 metru l ġewwa. Anthony Pisani, Operations Manager fid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, spjega li minħabba l-qawwa ta' nirien li kienu f'mina taħt l-art, il-ħaddiema nqasmu fi gruppi ta' żewġ ħaddiema tal-Ene Malta u 3 membri tal-Protezzjoni Ċivili. Kull grupp armat biċ-ċilindri tal-ossiġnu fil-mina dam mal-35 minuta. B'kollox kien hemm mal-20 ħaddiem tal-Protezzjoni Ċivili l-voluti f'din l-operazzjoni. Intob kbir li jiffaċċjaw kien li fil-mina ma setgħux jikkomunikaw. Aw barra jkun hawn bniedem li jkun qed jikkalkula l-ħin. Issa jekk dawk jaqbżu l-ħin aħna nibgħatu tim ieħor. Fir-realtà ġratenna l-ewwel darba batna tim ieħor biex jikkonfermaw li l-oħrajn qegħdin sew għal xi radios ma jitkellmux. Aħna taħt l-underground ma jitkellmux. Ħankun onest għandna apparat imma huwa ta' 90 metru biss. Bħala prekawzjoni waqt din l-operazzjoni l-Ene Malta tfit id-dawl inkluż l-interconnector. Dan wassal biex ċertu lokalitajiet bħal San Ġwan, il-Gżira, Pembroke u San Ġiljan kienu mingħajr il-provvista tad-dawl. Minħabba l-intefa l-interconnector inxtel il-gas turbine tal-Power Station tal-Marsa u nxtelet il-Power Station kollha ta' Dellimara. Iċ-Chairman tal-Ene Malta Frederick Azzopardi qal li kull deċiżjoni ttieħdet biex jiġu mħarsa għas-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema. Anki aħna mal-Civil Protection Department tallimna għax din kienet l-ewwel darba li kellna nirien ġewwa l-mina permezz tal-cables u tallimna u anki rajna kif jekk Alla ħares qatt jiġri xi ħaġa simili fil-futur kif nistgħu aħna nissalvagwardaw dejjem is-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema tagħna u tas-civil protection. Brabta mal-inċident se ssir investigazzjoni u mhux eskluża inkjesta maġisterjali. Għal xi ħin fuq il-post kien hemm il-Ministru Konrad Mizzi li kienet isegwi l-operazzjonijiet li kienu qed isiru. Xaqt nibda billi nirringrazzja s-Civil Protection Department li l-Ene Malta u l-leadership tagħha u l-Pulizija tal-Prompt Action li ħadu llum. Aħna lina safety kien dejjem l-iktar ħaġa importanti u kull ma sar illum sar within safe protocols. Ġifieri grazzi mill-qalb. Illum rajna wkoll kemm hu importanti li ma tkunx dipendenti fuq one single source of power. Illum minħabba l-ħruq li ġara fil-mina kellna l-interconnector cable li kien out of action. Għaldaqstant kien full interconnector.